Irrid ngħid illi wieħed mill-akbar dispjaċiri li għandi llum hija li Marti Michel mhix miegħi. Kif xtaqet tkun minħabba li tinsab imsiebra fuq xogħol konnessjoni mal-ħidma tagħha fil-volontarjat. Jiddispjaċini għaliex din l-istorja ġiet immirata fuqha biex jassassinawla il-karattru. Għaliex sempliċiment hija Marti. Min nies kodardi li ma setawx jaslu għal Joseph Muscat u għalhekk ippruvaw iweġġgħu lill-familti. Kellha tissapporti xhur sħaħ ta' invenzjonijiet, akkaniment, ħars u fuq kollox mibeda. Nirringrazzja tal-li żammet soda. Bil-lejl bkejna flimkien xi drabi. Nistaqsu għaliex kien hemm min gideb hekk fuqna. Xi stajna qatt għamilnielu. Iżda konna nqumu sodi u determinati li naħdmu aktar minn qatt qabel. Konna nistaqsu jekk qatt u x'se tiġi dik il-ġurnata fejn il-verità tkun magħrufa. Illum id-destin ried dik il-ġurnata waslet u maħniex qegħdin fiżikament fl-istess pajjiż. Iżda il-ġurnata waslet. Lill-uliedi ngħidilhom li nirringrazzjahom ukoll għaliex sofrew magħna. Ngħidilhom li la ommhom laqqas missierhom maħna sejrin il-ħabs. Ngħidilhom li missierhom huwa Gburi li hu l-Prim Ministru ta' Malta u nittama li intom nittama li intom gburin bija daqs kemm jien gburi bikom. Skużawni mhux suppost ġrali hekk. Skużawni. Mela,